Dak li fi kliem il-Ministru Silvio Xkembri kien l-akbar budget li qatt ġie mfassal minn Gvern Malti ma ħasibx imqar għal euro wieħed żejjed għal ħaddiema li bħalissa qed jiffaċċjaw l-akbar sfidi. Dawk il-ħaddiema kollha li ta' kuljum qed joħorġu għax-xogħol b'riskju għalihom infushom bħat-tobba u l-infermiera, il-midwives u l-carers, imma mhux biss, pulizija u gwardjani lokali, għalliema u LSCs, pustiera u ħaddiema tal-banek fost l-oħrajn. Il-konferma li l-Gvern injora lil dawn il-ħaddiema ta' ilna l-Ministru stess meta ma kienx kapaċi jwieġeb għalfejn f'budget ta' 4 biljuni ma kienx hemm ċenteżmu għal dawn il-ħaddiema li huma kruċjali waqt il-perjodu tal-pandemija. Għaliex ma sabx imqar 1 cent biex jimmotiva u jagħti support sosten il-dawk li bħalissa qed isserraħ fuqhom Malta kollha, l-frontliners kollha tagħna, l-pulizija, l-għalliema, il-healthcare workers kollha. Ara, il-ġurnalista tan-net forsi għal-med segwina qed istaqsu għalfejn aħna ma ħsibniex fil-frontliners. Il-Ministru Silvio Xkembri wara li tat tweġiba twila ħafna li ma kienet twieġeb assolutament xejn, reġa' ma weġibx meta staqsejna kif il-Gvern kien tant ċħieħ ma' dawn il-ħaddiema imma reġa' ħareġ 90 miljun euro mit-taxxi tagħna biex jitihom lill-Steward Healthcare. Dan minkejja li l-Awditur Ġenerali kien sab li l-bejħ tal-isptarijiet Maltin ma kien xejn għajr konfoffa minn wara dar il-poplu Malti li llum qed tiswa l-mijiet tal-miljuni. Bil-pajjiż jispiċċa f'sitwazzjoni fejn għandna bżonn aktar sodot iżda ma nistgħux nużaw faċilitajiet mediċi bħalma huma l-Isptar San Luqa għaliex fih ma sar ebda investiment.